issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Kif kemm bil-bidu issa dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem u l-intihom għalik isma' tal-tagħna dak li tbierek għalik u li tqum li nefħar u ġesu waqfu l-darbiet għal-isna minn-nar tal-infern. Kull ġenna l-erben kollu ħenna għal li l-aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Missierna li inti f'isma wieħed jitqaddes ismek tiġi santatek ikun li tlietien kif fis-sema jgħidha f'għal. Slema għalik Marija, grazzja Marija l-Marija, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzja Marija l-Marija, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzja Marija l-Marija, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzja Marija l-Marija, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzja Marija l-Marija, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzja Marija l-Marija, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzja Marija l-Marija, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzja Marija l-Marija, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzja Marija l-Marija, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzja Marija l-Marija, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Ibn, lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, u l-intihom għalik isma' tal-tagħna dak li tbierek għalik li tqum li nefħar u ġesu waqfu l-darbiet għal-isna minn-nar tal-infern. Kull ġenna l-erben kollu ħenna għal li l-aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Xobsa l-għu għatina l-għu, għafrinna d-dubietna għal-ma nafru l-għu għati għalin, l-għaddaħħalniex li t-ġrejt l-isna mid-denja. Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina mit-tilbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina mit-tilbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina mit-tilbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina mit-tilbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina mit-tilbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina mit-tilbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen.
Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina bit-tibrik, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina bit-tibrik, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina bit-tibrik, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina bit-tibrik, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Qula l-inti omna għalik jisma' tal-tagħna dak li tmielek għalik u rifqu bl-rebħana u ġesu waqfu d-dubbiet ħallisna min-nar tal-infern kull ġenna l-elmet kollha ħedna għad-dar li naqla għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Missiena li inti f'ismek u jitqardes ismek tiġi saħnaki li kull it-trittiet kif fis-sema jgħidha fl-ard. Slema għalik Marija, grazzi hija l-Murejja, jekk inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzi hija l-Murejja, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzi hija l-Murejja, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzi hija l-Murejja, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzi hija l-Murejja, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzi hija l-Murejja, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzi hija l-Murejja, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzi hija l-Murejja, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzi hija l-Murejja, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Slema għalik Marija, grazzi hija l-Murejja, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġud tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missija, lill-Libel, lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, qula l-inti omna għalik jisma' tal-tagħna dak li tmielek għalik li tkun rebħana u ġesu waqfu d-dubbiet ħallisna min-nar tal-infern kull ġenna l-elmet kollha ħedna għad-dar li naqla għandhom bżonn ta' ħina tiegħek. Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina bit-tibrik, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Quddiesa Marjom Alla jitlob għalina bit-tibrik, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Quddiesa
sama li Alla jitlob għalina li tibbik is-sof is-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sama li Alla jitlob għalina li tibbik is-sof is-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sama li Alla jitlob għalina li tibbik is-sof is-sija tal-mewt tagħna. Sama li Alla jitlob għalina li tibbik is-sof is-sija tal-mewt tagħna. Sama li Alla jitlob għalina li tibbik is-sof is-sija tal-mewt tagħna. Sama li Alla jitlob għalina li tibbik is-sof is-sija tal-mewt tagħna. Sama li Alla jitlob għalina li tibbik is-sof is-sija tal-mewt tagħna. Sama li Alla jitlob għalina li tibbik is-sof is-sija tal-mewt tagħna. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Udha li tjom għalik isma' tal-tagħna dak li tmilek għalik u li tqum direm bħalna. U Ġesu waħfilna l-qubien ħarisna minn naħa tal-infern. Kull ġenna l-ermeħ kollha hemm għal-dawk li laħta lahom bżonn ta' ħila tiegħek. Slema għalik sultana u taħnien. Slema għalik ilek ngħid għalli xaħna ħafna li tiegħek. Lilek nitniek waħda li nibqu nolħu tal-bniet tal-bogħod. Ejja mela ħafna dawwa l-lejl dawwa l-lejl tiegħek taħnien. U dik wara donna tollu fl-ament il-Ġesu. Frott il-bierek tal-ġuż tiegħek u ħanin u pija u ħelm u veġna Marija. Biex ikun jistħoq ilna dak li wieħedna Kristus. Obsa l-kuljum għatina l-lum għafidna l-wietna kanu nafsu l-ruħati għarin. La tdaħħalniex li t-trid iġdaħlisna mid-denja. Sama li Alla jitlob għalina li tibbik is-sof is-sija tal-mewt tagħna. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Obsa kuljum għatina l-lum għafridna l-wietna kanu nafsu l-ruħati għarin. La tdaħħalniex li t-trid iġdaħlisna mid-denja. Sama li Alla jitlob għalina li tibbik is-sof is-sija tal-mewt tagħna. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidriku u lejn ħnienu. Kristu ħnienu u lejn ħnienu. Kristu ismana. Kristu il-ħaq tal-dan. Ħennani, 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 itlob għalina, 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 itlob għalina. Itlob għalina, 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 itlob għalina. Itlob għalina,
Itlob għalina. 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 Aħfirna nitolbuk u lejk. Ismana nitolbuk u lejk. Ħenna għalina. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Amen. Quddiesa mal-jom Alla jitlob għalina mit-immin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Quddiesa mal-jom Alla jitlob għalina mit-immin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Quddiesa mal-jom Alla jitlob għalina mit-immin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Aqlanna l-grazzja li noħolġu minnha mingħajr tiegħek. Ħanatu l-barka sagramentali li tolbu lil dawk li jistgħu jinżlu għall-kubtejn. Min jiflaħ jinżel għall-kubtejn. Ħanbieku wkoll dawn il-petizzjonijiet li hawn quddiem l-altar. Tajjeb dawn huma petizzjonijiet li jagħmlu n-nies lill-Madonna ta' Pini. Dal-misteru huwa l-kubtejn ejjew mela naduraw u quddiem ir-riti ġodda surit qodma jispiċċaw bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li s-sensi lejn jaraw lill-missier inroddu liben qalbna kollha kull tifjien lejhom mad-belik ta' qalbna imħabbitna l-fuq it-tiegħi lill-ispirtu li ġej minnhom ħajlu wkoll xejn inqas kmien. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-saltana għal dejjem ta' dejjem.
Ngħidu flimkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-Bira Alla Marija Santisma, imbierek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlub glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Għal benefatturi ħajjinu mejtin ta' dan is-santwarju u dawn il-petizzjonijiet li hawn quddiem l-altar. Bissierna li inti f'ismewwiek, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slima għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-murejmija, kimberek inti fost in-nisa, u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu dejjem fil-paċi. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħu popli kollha, għax kbira jitlu bejtu magħna u kelmet il-mulej iddum għal dejjem. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejmija.
Ħanmu bil-wieqfa nagħtu bidu għal Quddiesa ħankantaw flimkien isa. Jipprova jkanta kulħadd. Lil-Alla bil-ferħ inkantaw, għanja tarat il-ħajr, nannu lil-mulej, ħanes u quddiemu bil-ferħ it-tama f'qalbna, ħanannu għanja ġdida lil-siet is-sema u l-art, lil-Alla bil-ferħ inkantaw, għanja tara d-dilaj, nannu lil-mulej. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Lill-Alla bil-ferħ ejjew inkantaw. Ek ħadna mis-salm dawk il-kelmiet għaliex, għax il-mulej u r-raj it-tajjeb, jew aħjar ir-raj is-sabiħ ta' kull wieħed u waħda minna. Il-jum li fih nitolbu għal vokazzjonijiet. Kull sejħa hija vokazzjoni, imma llum nagħmlu talba speċjali għal qdusija tas-saċerdoti u nitolbu biex il-bambin jibgħatilna ħaddiema fil-għalqa tiegħu, fil-ħsad tiegħu. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa mal-intenzjonijiet tagħkom għal benefatturi ta' dan is-santwarju ħajjin u mejtin. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna, narfu l-ħtijiet tagħna. Int salvazzjoni għal min jittama fik, mulej ħnina. Inti jittama ta' min imut fidejk, Kristu l-ħnina. Int lena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Vuċi waħda, glorja l-Alla, floli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema. Alla missier li jista' mulej Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek Qaddies, inti waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu s-Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxina lejn ix-xirka tal-ħenjin fis-sema biex aħna l-merħla ċkejkna tiegħek naslu fejn daħal qabilna r-raj qawwi tagħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Att tal-Apostli. Narrejt il-50, Pietru flimkien mal-11 għamu qal lil-Lut bleħenoli. Ħajkun jaf fi żgur il-poplu kollu ta' Iżrael li lil dan Ġesu li intom sallabtuh Alla għamlu mulej u Messija. Dan il-kliem li semgħu laqtilhom qalbhom u qalu lil Pietru lill-Apostli l-oħra: L-aħwa, x'għandna nagħmlu aħna? U Pietru weġibhom: Indmu u jitgħammed kull wieħed minnkom fl-isem ta' Ġesu Kristu għal maħfra ta' dnubietkom u intom tirċievu d-don tal-Ispirtu Santu.
Għax il-weda qiegħda għalikom u għall uliedkom u għal dak kollha li huma fil-bogħod, dak kollha li l-Mulej Alla tagħna sejħilhom. U b'ħafna kliem ieħor tom xhieda u wissihom billi qalilhom. Salvaw lilkom infuskom minn dan in-nisel ħażin. Għalhekk dawk li laqgħu kliemu tagħmdu u dakinhar ingħaqdu mad-dixxiepli madwar 3,000 ruħ. Il-kelma tal-Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqiegħdni, ħden l-ilma fejn nistrieħ joħodni, hemm hu jrejjaqni. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu, imqar jekk nimxi f'wiet mudlam,